Edi, issewwa jirbaħ żgur, ktieb ġdid li ġimnied il-ġimgħa filgħaxija fil-Palazz Verdala u li huwa moni b'diversi ritratti u saħansitra kitbiet ta' Edi Fenekadami innifsu. Waqt din it-tnedija uffiċjali l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sellem lil Edi Fenekadami bħala l-politiku li baqa' dejjem viċin in-nies u mexxa lil pajjiżna bil-valuri li kien jemmen fihom, persuna li kellu viżjoni li waslet għal kisbiet importanti għal pajjiżna, politiku li għamel ġid kbir lil Malta u Għawdex. F'diskors għall-okkażjoni il-President ta' Malta George Vella irringrazzja lill-awtur Dione Borg illi kiteb dan il-ktieb illi jiddokumenta parti mill-istorja ta' pajjiżna u qal li Edi Fenekadami dejjem kien jara sens qawwi ta' direzzjoni u dixxilpina, persuna li ta' ħajja ġdida lill-Partit Nazzjonalista u tejjeb lil pajjiżna. Fis-serata, preżentata minn Luis Tedesco, l-awtur Dione Borg qal li dan il-ktieb kien il-kontribut tiegħu sabiex tkun rikonoxxuta l-ħajja u l-ħidma ta' Edi Fenekadami. Dione Borg qal li permezz ta' dan il-ktieb rid joħroġ il-karattru ta' dan il-politiku kbir. Id-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami, iben Edi Fenekadami, min-naħa tiegħu tkellem dwar kemm missieru kien kommess illi ta' kuljum jagħmel id-dover tiegħu kif suppost u qal li s-sewwa mhux dejjem tkun it-triq l-aktar faċli, iżda għal Edi Fenekadami kien kruċjali li dejjem jagħmel dak li hu sewwa. Beppe Fenekadami fakkar fl-avvenimenti li seħħew meta kienu daħlu fir-residenza tagħhom u kisrulhom id-dar kif ukoll dwar il-jum li fih inqatel Raymond Caruana. Quddiem dawn iż-żewġ avvenimenti ta' dieqa missieru kien għażel ukoll jimxi fuq is-sewwa u appella biex f'kull ċirkostanza tal-ħajja wieħed jara li jagħmel l-aħjar deċiżjoni u jagħmel dak li huwa sewwa. Anke l-preżentatur Peppe Azzopardi fakkar kif Edi Fenekadami kien ħafer lil dawk illi beżżaw lil familtu. Peppe Azzopardi ddeskriva lil Edi Fenekadami bħala persuna illi dak li kien jgħid kien jgħixu, persuna b'umanità kbira. Fl-istess serata, l-eks kummissarju Ewropew u eks Ministru Tonio Borg irrakkonta numru ta' esperjenzi li għadda minnhom flimkien ma' Edi Fenekadami fosthom fi żmien meta laħaq kap tal-Partit Nazzjonalista. Saħaq kif Edi jibqa' ikona għal ħafna persuni u kulħadd għandu jkun grat għal ħidma li jagħmel għal pajjiżna. Preżenti għal din it-tnedija kien hemm ukoll il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola, Presidenti Emeriti, eks-Prim Ministri u Ministri, deputati tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll numru ta' qraba u ħbieb ta' Edi Fenekadami.